Maximilian Chantar ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro. L-akkużat kien mixli li fit-8 ta' Lulju ikkaġuna ħsara fuq żewġ vetturi b'dannu għal Joseph Catania u Carmenu D'Amato. Chantar kien mixli wkoll li jeddet lil Catania u l-bintu li qal kliem oxxen fil-pubbliku li naqas milli jagħti dettalji tal-karozza li kien qed isuq, li saq bit-traskuraġni, li ma kellux liċenzja tas-sewqan, li ma kienx kopert polza tal-assikurazzjoni u li kisser sentenza tal-Qorti tal-Maġistrati ta' frar tal-2013. Il-Maġistrat Claire Staffraġ Zammit ordnat il-ħelsien mill-arrest fuq numru ta' kundizzjonijiet, fosthom li Chantar irid jiffirma fl-asta tal-ħamrun kuljum u li ma jistax joħroġ mid-dar bejn nofs il-lejl u s-7 ta' filgħodu. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti qalet ukoll li l-akkużat ma jistax isuq u għalhekk għamlet appell lill-qraba sabiex meta jkun hemm bżonn iwasslu huma jew inkella jaqbad tal-linja. U Libjan ta' 32 sena li qiegħed Malta biex jistudja kien akkużat li jeddet pulizija. Dan minkejja li qed jallega li kien il-pulizija li trattah ħażin waqt li kien miżmum fl-asta ta' San Ġiljan. Il-każ seħħ fid-29 ta' Lulju li għadda meta l-Libjan kien akkużat li m'obdiex l-ordnijiet tal-pulizija, li kisser il-paċi pubblika, li kien fi stat ta' sakra u li kellu fil-possess tiegħu id-droga. Minkejja li wieġeb mhux ħati l-Libjan kien ordnat li jiġi eżaminat minn tabib u fl-istess waqt ingħata l-ħelsien mill-arrest taħt garanzija personali ta' 15,000 euro u bil-kundizzjoni li kuljum jiffirma l-asta ta' taslima.